Il-Gvern se jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jestendi l-investigazzjoni tiegħu dwar l-espropriazzjoni ta' triq Żekka għall espropriazzjonijiet oħra. Dan għal perjodu mill-2006 l qudiem fi żmien gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Għal dan il-Ministru għall-Ġustizzja Win Bonnici flaqa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Bonnici spjega kif ibbażat fuq il-kontabilità, governanza tajba, valur għall-flus u trasparenza l-awditur għandu jinvestiga l-espropriazzjonijiet tal-Fekruna, proprjetà fi Triq Spinola San Ġiljan, il-bini fi Triq Repubblika li kien ingħata lill-Bank HSBC u tal-ex birrerija Lavenbrow f'Ħal Ormi. Il-Ministru Bonnici qal li l-investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali għandha timxi fuq l-istess linji tal-investigazzjoni tal-bini fi Triq Żekka minħabba li l-każijiet huma simili ta' xulxin. Il-ċermen tal-Kumitat Tonio Fenech qal li l-Awditur Ġenerali għandu jinvestiga talba tal-Oppożizzjoni u tal-Gvern separament. Hawnhekk il-Ministru Bonnici staqsa jekk allura l-investigazzjonijiet għandhom ikunu pubblikati fl-istess ħin u wara li l-Kumitat iddiskuta s-suġġett ittieħdet id-deċiżjoni li l-Awditur jinvestiga b'mod separat. Fl-istess ħin li kien għaddej dan il-Kumitat, fis-sessjoni plenarja kienet jitkellem dwar is-suġġett is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon. Fisser kif hemm bżonn ta' riforma fid-Dipartiment tal-Artijiet u ta' eżempju ta' ntil politiku li sar fl-imoddi. It-triq illi millim taħleb tagħti għal miġra ferħa. Livell ta' Prim Ministru li ntħil, livell ta' Prim Ministru, l-Onorevoli Lorenz Gonzi. Intħil dirett, valutazzjonijiet, email 24 ta' Ottubru 2011. Jikteb l-individu involut ikkupjat lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi dak intħil politiku. F'każ separat l-eks Ministru responsabbli mill-Artijiet Jason Azzopardi indaħal b'mod dirett dwar il-valutazzjoni ta' sempliċi front garden ġewwa Ħażebbuġ. Bej triq ħalmula kantuniera ma' triq il-Fraxnu Ħażebbuġ. Front garden da. Toħroġ stima tad-Dipartiment tal-Artijiet illi għandu jkun mikri 100 euro fis-sena. Front garden. Biċċa front garden ta' 100 euro. Jindaħal il-Ministru direttament, jagħti direzzjoni illi minkejja l-istima tad-Dipartiment għandu jingħata b'6 euros fis-sena. Fuq dal livell kien l-intħil fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti.